Il-Prim Ministru Robert Abela propona li persuni li jalqu 61 sena u jibqgħu jaħdmu flok jirtiraw. Apparti li jingħataw is-super bonus ta' 1000 euro, il-Gvern Laburista ġdid se jintroduċi benefiċċju addizzjonali ta' 500 euro fis-sena għal 4 snin li qal ifisser sosten ta' 2000 euro sa meta jirtiraw ta' 65 sena. Ippropona wkoll li dawn il-ħaddiema jkunu jistgħu jgħaddu l-bolol żejda lil konjugi tagħhom. F'attività politika f'Ħażebuġ, Dr. Abela ħabbar ukoll li dawk li qed jippjanaw li jibnu bini sostenibbli li ma jużax wisq enerġija, il-Partit Laburista fil-Gvern se jagħti lura l-ispejjeż kollha tat-tariffi tal-ippjanar. Fakkar fl-iskema My First Home fejn il-Gvern jagħmel tajjeb għal 25% tal-valur tal-proprjetà lil first time buyers bla interessi u qal li bekk ix-xerrejja se jfrankaw madwar 75,000 euro f'immaxxijiet. Wieħed ukoll li ġenituri li għandhom 3 tfal jew aktar li jaffaċċjaw spejjeż differenti minn familji oħra, Gvern Laburista ġdid se jagħtihom qotja ta' 5,000 euro biex jixtru vettura akbar u 12,000 euro f'każ li l-vettura tkun waħda elettrika. Ikkritika lil kap tal-Oppożizzjoni li qal qed iwiet l-impossibbli mingħajr ma jipprovdi ċifri dwar kemm se jiswew il-miżuri proposti u mingħajr ma jaf informazzjoni bażika bħal b'kemm kibret l-ekonomija f'Malta u ma fehmx x'inhi fiscal forecast. Fakkar li l-Partit Laburista fil-Gvern iżamm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli għall-familji u n-negozji kollha għal kontra ta' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħrajn Ewropej. Hawnhekk Dr. Abela qal li l-ġimgħa delegati tal-Partit Laburista se jkollhom l-opportunità li jivvotaw għal manifest Int Malta. Semma wkoll li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista se jkun l-ewwel fl-istorja ta' Malta li s-suċċess tiegħu se jitkejjel b'kemm il-miżuri se jtejbu lejxin tan-nies.